Malta uffiċjalment hija d-destinazzjoni uffiċjali tal-ikbar klabb tal-futbol fid-dinja Manchester United. Sħubija bla preċedent fl-istorja ta' pajjiżna li se tara lil Malta, il-Maltin u tradizzjonijiet tagħna jkunu reklamati u mxandra bi prominenza waqt il-logħbiet tal-United fl-Stadium ta' Old Trafford li jesa' iktar minn 75,000 persuna fir-rivesti tal-klabb kif ukoll fuq is-sit u l-istazzjon televiżiv tal-klabb u l-applikazzjoni tal-mobile. Din is-sħubija l-perjodu ta' 3 snin tħabbret uffiċjalment fil-kumpless tat-taħriġ tal-United f'Carrington fil-preżenza tal-leġġenda tal-United Brian Robson, il-plejers tal-United Juan Mata, Andreas Pereira u Phil Jones. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi, il-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija, kif ukoll diversi membri tal-klabb tas-supporters tal-United f'Malta. Sean Jefferson, direttur tal-Partnerships ta' Manchester United, spjega li l-klabb huwa segwit minn iktar minn biljun persuna, jiġifieri wieħed minn kull 7 persuni fid-dinja. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi spjega li sħubija bħal din ma' Manchester United għandha lan li titrasforma s-settur turistiku lokali. Ħassejna li kellna nippartnerjaw mal-aqwa fid-dinja u għalhekk għażilna l-Manchester United. Brand li għandha reach ta' 1.1 billion people madwar id-dinja kollha. Se jkollna l-players tal-current squad kif ukoll il-legends li se jgħinuna bil-marketing u se naħdmu flimkien fuq pjan biex niftħu suq ġodda l-Malta. Fosthom dak tal-Amerika, tas-South Korea, tal-Ġappun u anki taċ-Ċina. Malta u dak li għandha x'toffri se jkunu qegħdin jissemmu bi prominenza f'pajjiżi bħall-Istati Uniti u anke f'pajjiżi tal-Asja. Dr. Mizzi saħal li dawn huma l-pajjiżi fejn Manchester United għandhom saħħa tremenda kemm bħala support tal-klabb kif ukoll dik ta' marketing u għalhekk il-mira u l-għenija ta' dan il-ftehim il issir ħidma biex minn dawn il-pajjiżi jitkattar iżjed turiżmu ta' kwalità kif ukoll iżjed investiment. Dr. Gulija spjega li permezz ta' dan il-ftehim mal-United qiegħed jitqarreb ukoll l-aċċess għall-klabb lejn il-Maltin. Din hija opportunità wkoll sabiex il-Maltin u l-Awċin illi sapportjaw lil Manchester United imma mhux biss anki supporters ta' klabb oħrajn ċert li jieħdu pjaċir din l-inizjattiva għaliex qed inġibu lejn Malta wieħed mill-akbar klabbs tad-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.